Minkejja il-mart u l-inċertezzi li ġabet magħha l-pandemija, il-poplu Malti reġa' għamel ħwejjeġ kbar mad-Dar tal-Providenza. Jiena emozzjonat ħafna bil-ġenerożità u s-solidarjetà tal-Maltin u Għawċin li minkejja kollox taw rigal mill-isbaħ lid-Dar tal-Providenza. Hekk sostna Father Martin Mikanlef, direttur tad-Dar tal-Providenza, hekk kif matul il-ġurnata tal-ewwel tas-sena inġabret somma rekord ta' 2,531,540 euro. Is-somma finali hija 2,531,540. Grazzi Father Martin, grazzi lil Malti. U dan minkejja sena mimlija inċertezzi minħabba l-pandemija u li fija id-dar rat tnaqqis kbir fit-dħul tagħha billi kellha tħassar attivitajiet ta' ġbir ta' flus fosthom il-maratona tal-volleyball. B'din il-ġabra d-Dar tal-Providenza tkun tista' tkompli tipprovdi l-aħjar servizzi residenzjali lil 115 persuna b'diżabilità li jgħixu fid-djar tagħha fis-siġġiewi u fil-komunità. Minħabba s-sitwazzjoni tal-pandemija li ninsabu fija kellu jitbiddel il-programm kollu kif ukoll il-post fejn saret l-attività biex ukoll jiġu mħarsa is-saħħa u s-sigurtà ta' residenti li kienet priorità assoluta tal-amministrazzjoni tad-dar. Fil-fatt, kontrarju għas-soltu ma sar xejn fil-parkeġġ li hemm fis-siġġiewi ħlief drive-thru fejn dak li jkun seta' jwassal id-donazzjoni tiegħu mingħajr ma jkollu għalfejn joħroġ mill-karozza. Il-parti importanti tal-ġbir tal-flus għad-dar saret fl-istudios ta' Wif ħal-qormi bejn nofsinhar u nofs il-lejl. Matul il-maratona kien hemm fl-istudios il-President ta' Malta, George Vella u s-Sinjura Vella, Monsignor Arċisqof Charles Cicluna, l-Isqof Awżiljarju Monsignor Joseph Gallia Kurmi u l-President Emeritus Mari Luis Colejro Preka. L-Isqof Tawdex Anton Teuma u l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek u s-Sinjura Grek inaqdu mal-maratona permezz ta' Skype. Attendew ukoll numru ta' ministri u membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra tad-Deputati kif ukoll delegati ta' partiti politiċi ewlenin, personalitajiet distinti u rappreżentanti ta' korpi kostitwiti li qattaw ħin iwieġbu it-telefonati tal-pubbliku.